Gavin Gulija reġa' sab postu fil-Parlament Malti wara li jeleb l-isfida ta' Charles Azzopardi u Jeffrey Pulicino Orlando fl-elezzjoni każwali fuq is-7 distrett. Din kienet meħtieġa wara riżenja tal-eks Ministru Edward Cicluna wara li ntażel biex ikun il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' Malta. Fiċ-ċentru tal-voti fin-naxxar iddominat il-preżenza tal-Ministru Michael Falzon meta Charles Azzopardi kien għadu fit-tellieqa. Iżda min-naħa tiegħu appena kien eliminat wara l-ewwel att, Azzopardi telaq mill-post bl-uffiċjali tal-Partit Laburista baqgħu jsegwu l-proċess. Wara li kien kandidat fl-elezzjoni ġenerali tal-2017, Charles Azzopardi ma tħallix jerġa' jikkandida ruħu għall-elezzjoni fil-Kunsill Lokali tar-Rabat. Dan anke wara li l-istess Azzopardi serva l diversi snin bħala sindku tal-lokalità. Iżda ma' riżenja ta' Edward Cicluna mill-Parlament, Azzopardi sfida li tmexxija Laburista u tefa' n-nomina tiegħu għall-elezzjoni każwali. L-istess għamel Jeffrey Pulicino Orlando li ma kienx il-preferut ta' tmexxija Laburista għal dan is-siġġu battal. Spikka l-fatt li dan ma derqat matul il-proċess kollu bil-kandidat elett wasal fl-aħħar minuti. Dan kif fit-tmiem it-tinijat fl-elezzjoni każwali, Gavin Gulija kien elett b'2216 il-vot kontra l-1750 vot li kiseb Pulicino Orlando. Gavin Gulija mhux mill-ġdid fost il-membri parlamentari Laburisti, dan kif fil-passat u diġà għamel 17-il sena fil-Parlament.